Il-raba uffiċjal huwa r-referi internazzjonali Clayton Pisani. Il-ħruġ tal-players jixal l-atmosfera kulurita f'taqali. Ebda sorprizi fil-formazzjoni ta' Hibernians, Terence Sherry fuq il-bank, Valletta jibdew bien zammit minn flok Rodrik Briffa. Hawnu wkoll il-maskot Belti, Liljun Belti, floba fejn il-kuraġġ huwa indispensabbli. Wasal sa fl-aħħar il-moment tal-verità. It-tensjoni tikber. Adrien Azzopardi jagħti bidu għall-partita tal-istaġun, l-aħħar 90 minuta li se jagħtu l-verdett finali tal-kampjonat. Sa mill-ewwel ħinijiet, Valletta jmorru fuq l-offensiva. Sitt minuti lob, Gilbert Agius trupa spreċis lejn Grioli, cross kemmxejn żbaljat lejn Żammit, Aaron Xwieref jaqra kollox u jikklerja f'corner. Evidenti li Hibernians niżlu biex jalqu l-ispazji kollha u jippressaw kemm jistgħu lil Valletta. 10 minuti lob, ġirja tajba mal-linja minn Priso. Ballun lejn Gilbert Agius li jipprova jaqta' nofs iżda Pearson jirdoppja l-markatura u jikklerja fil-ħin. Moment tajjeb għal Valletta. Mark Miller mhux kuntent, irid aktar pressjoni fuq il-plejer bil-ballun. 12 minuta, trupa stapaċ, falzon birras inizza lejn Gilbert Agius, pront ballun lejn Priso, iżda tekil providenziali ta' Herrera twarra pil-periklu. Miller aktar aġitat fuq il-bank, irid konċentrazzjoni massima u jinnega ħinu spazi l-Valletta. Paolo Żammit huwa aktar kompost u kalm. Alissa, fuq il-bank Belti. 25 minuta, throw-in ta' Fajilla, ballun in Zeferino, idur jikrossja iżda ma jsib l-ebda player Paulis biex jikkonkludi. Partitari ta' żewġ naħat issa huma aktar anzjużi, ritmu tajjeb għall-partita, biss ftit li xejn azzjoni. Anzi, ebda konklużjoni lejn il-lasti rispettivi. Hibernians kauti iżda joperaw b'kontrattakki iżolati. 29 minuta, l-iskor għadu xejn b'xejn. Fotografi minn media differenti miġbura wara l-lasti ta' Andrew Hogg. Attenti biex jiġbdu l-aħjar ritratti possibbli għal-ġurnali tal-għada. Intant, Jean-Paul Farrugia, imweġġa dan il-konfront deċisiv, josserva b'attenzjoni mill-VIP area. Terence Sherry fuq il-bank ta' Hibernians diġa qed joqmos biex jidħol jilab. Victor Xriħa qed ipejjeb sigaret fiħor, it-tensjoni kibret, simili l-espressjoni fuq Witch Tony Bezzina u l-Klen Paulist. Ċertament miex loba sabiħa, skarsi ħafna l-emozzjonijiet minkejja il-pressjoni evidenti ta' Valletta. Ċari l-intenzjonijiet ta' Mark Miller li ma jħallix li l-Valletta jilabu. Biss forsi ma jridx li t-tim jiddefend iż-żejjed. Tasal anke l-ewwel karta safra, faul tattiku ta' Zeferino fuq Priso. Paolo Żammit joffri l-inkoraġġiment tiegħu lill-players f'mument kruċjali tal-logħba, ftit minuti qabel it-tmim tal-ewwel taqsima. Il-President tal-MFA, l-Avukat Joe Mifsud, isegwi b'attenzjoni. Ftit il-bot minnu anke xi membri parlamentari. L-ajjat u l-briju tal-partitarji jikber e kif noqorbu lejn tmim l-ewwel taqsima. Minuta. Ħin miżjud senjalata minn Clayton Pisani. Ebda żblokk,
Adrian Azzopardi jagħti tmiem tal-ewwel taqsima. Bidu tat-tieni taqsima, Valletta deċiżi li jpressaw aktar. Miller u Luffy jagħtu aktar struzzjonijiet. Intant, Terence Sherry jibda l-warm-up tiegħu, donnu li ma jdumx ma jidħol jilab. Tlet minuti lob, friki kal Valletta, moti minn Gilberta Juice, twil in żammit ma jilħaqx. Paul Żammit issa jidher aktar enerġetiku, struzzjoni ċari lil Ian Żammit u anke lil Steve Bezzina. Ian! Free kick, panda, second! Mark Miller huwa aktar aġitat. Ċerta rabja għal żbalji żgħar li jistgħu jagħmlu faċilment differenza. Wasal il-moment ta' Terence Sherry, 55 minuta lob. L-aqwa scorer tal-kampjonat jidħol jilab minn Flock Pearson. Clayton Pisani jissenja la sostituzzjoni bil-kartellun minn Flock il-bord elettroniku. Zeferino issa jmur fuq ix-xellug, Sherry fl-attakk u Fajilla jidħol fin-nofs minn Flock Jonathan Pearson. Seba, Monasterolo jipprepara wkoll biex jidħol fi ftit ħin. Intant, cross ta' Fajilla dimegħ bir-raqs jikklerja qabel seta' jilħaq Sherry. Jidħol issa Monasterolo minn Flock Edmund Tajus. Paolo Żammit jagħti istruzzjonijiet biex Gilbert jinżel fin-nofs ma' Jamie Patch. Sekondi wara l-aqwa ċans ta' Valletta, Gilbert lill-Bezzina xut minn barra l-kaxxa jgħaddi ċentimetri oli. Ir-referi Azzopardi jiġġudika li Muscat mess il-ballun għal corner. Sadan it-tant l-assistent kummissarju Josie Brincat mill-VIP qed jissorvelja kollox, kull mossa f'kull rokna tal-ground. 65 minuta lob, protesti kbar ta' Valletta meta xwireb der mes kemm il-ballun bidu fil-kaxxa. Kollox regolari għal Adrian Azzopardi. Fuq in-naħa l-oħra, friki ta' malard minn Kajjeħas, lejn Sherry waħdu zmarkat iżda angulat joħroġ ħok li bi bravura jxellef il-lob ta' Terence Sherry bil-ballun jaħbat mal-lasta fuq barra. Il-ħin għaddej, Valletta jidru ma jistgħux isibu mod kif jinfdu d-difiża ta' Hibernians. L-emozzjonijiet issa jikbru fost il-partitarji. Jidħol Ben Camilleri minn Flock Zeferino, player frisk kontra divisa li issa bdiet tajja. Ftit wara it-tweġiba ta' Paul Żammit. Rodrik Briffa minn Flock Falzon, il-lider imweġġa. Seba u tmeni minuta. Offside dubju segnalat minn Ingmar Spiteri fuq Terence Sherry minn pass ta' Kajjeħas. Dan nissel aktar biża fost il-partitari Beltin li donnhom bdew jaqtaw qalbhom. Uħut minnhom bdew ħallu l-stadium iddiżappuntati li tilfu l-kampjonat. Al kontrarju l-partitari Paulisti issa kienu fis-seba' sema, konvinti mir-rebħ tat-titlu. Qabel it-tmiem tal-logħba, Hibernians saħan sitra għoddhom skurjaw minn din l-azzjoni ta' Ben Camilleri. Aktar minn żewġ minuti ta' ħin miżjud. Il-pressjoni fuq il-difiża ta' Hibernians, attakki disprat ta' Valletta, daqta ras ta' Gilberta Ġus, Prisso, lejn Jamie Patch ballun oli fuq il-lasti ta' Muscat. Tlet minuti ta' ħin miżjud. Il-bank ta' Valletta donnu rassenjat. Sa fl-aħħar tasal it-tisfira finali tar-referi Adrian Azzopardi. Xeni ta' ferħ indeskrivibbli fost il-players Paulisti u l-partitarji tagħhom. Fost il-ferħ tal-players uffiċjali ta' Hibernians,